L-arroganza li adotta l-Labor tindika b'mod ċar li qabad it-triq tan-niżla u l-isfreġġju fil-Pjazza tal-Mosta kien eżempju ieħor illi juri l-Partit Laburista mhux qed iġib l-interessi tal-poplu l-ewwel. Dan kien il-messaġġ li twassal il-ħadd fl-editorjal tat-Times illi fakkar kif 10 snin wara li l-Labor tela fil-gvern qed tidher ċara aktar minn qatt qabel li qed jitlef il-valuri kollha li xi darba kien iħaddan, sentiment li esprimew bosta matul dawn l-aħħar xhur. L-editur fakkar li s-siġġar tal-fikus biswit ir-rotunda huma protetti bil-liġi u li dawn ma kinux ta' ostaklu, dan huwa kompletament l-oppost dak li qalet l-era l-istess awtorità li suppost tipproteġi l-ambjent f'pajjiżna. L-editorjali jgħid li s-Sindku Laburista tal-Mosta Chris Grech ma kellux għażla oħra għar li ċedi għat-talba tal-attivisti u residenti, però ħsara fuq dawn is-siġar diġà saret. It-Times tgħid ukoll li Project Green kienet ingħatat budget ta' 700 miljun euro, awtorità li hija mmexxija minn persuna li m'għandu l-ebda kwalifiċi relatati mal-ambjent u għalhekk dan iqajjem tħassib kbir li l-gvern ta' Roberta Bela qed jagħmel minn kollox sabiex il-kontratturi jkomplu jagħmlu l-profitti fil-waqt li jkomplu jqarqu bil-poplu bil-weda ta' aktar spazji miftuħa. L-editur saħaq li l-Partit Laburista abbanduna numru kbir ta' wediet li kien għamel fil-manifest elettorali e kif il-Labor jinsab impenjat li jżid il-bini b'mod esaġerat f'pajjiżna fil-waqt li qed jinjora kompletament l-impatt li dan kollu qed iħalli fuq il-poplu kif ukoll fuq id-dera ta' pajjiżna.